Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. F'Novembru li għadda, ir-rata ta' qatt f'pajjiżna baqgħet l-aktar baxxa fl-istorja. Dan ġie konfermat minn ċifri uffiċjali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fir-rata ta' qatt f'pajjiżna baqgħet dik ta' 2.5% anke meta mqabbel ma' xahar qabel, jiġifieri f'Ottubru tal-2023. Skont iċ-ċifri tal-NSO ħareġ li meta mqabbel ma' Novembru tal-2022 kien hemm nuqqas ta' kważi 9% hekk kif f'dan ix-xahar imsemmi ir-rata ta' qatt kienet ta' 2.9%. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li f'Novembru li għadda ir-rata tal-qatt fost l-irġiel kienet ta' 2.3% waqt li r-rata fost in-nisa kienet ta' 2.7%. Din ir-rata baxxa ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna ġiet irreġistrata f'perjodu fejn għaddejjin sfidi internazzjonali bla preċedent kawża l-gwerra fl-Ukrajna u anke xahar wara li bdiet il-gwerra fil-Lvant Nofsani. Skont l-aħħar tbassir ekonomiku għal ħarifa tal-Kummissjoni Ewropea ħareġ li minn barra li se jkollna l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea fl-2023 u fis-sentejn ta' wara Malta se jkollha l-inqas rata qatt minn fost l-istati membri kollha waqt li din se tibqa' waħda konsistenti.